Preferejna immutu milli mmorru lura l-Libja. Din kienet l-istqarrija li għamlu mal-pulizija 3 immigranti li jinsabu akkużati b'terrorizmu li ħatfu l-bastiment merkantili El Hiblu f'Marzu li għadda. Dan hekk kif fil-qorti kompla jinstema' l-każ kontra 3 żgħażagħ. Fil-qorti il-ħamis fil-fatt ġew preżentati l-għodda illi intużaw mill-immigranti biex allegatament eddew lill-membri tal-ekwipaġġ tal-El Hiblu vapur li eventwalment kien spiċċa baħar lejn Malta. Meta seħħ il-każ il-forzi armati kienu talbu lit-tanker idawwar ir-rotta, iżda l-kaptan baqa' jinsisti li m'għandux kontroll tal-bastiment u kien imġiel li biddel ir-rotta minn Tripli lejn Malta. Il-każ se jkompli jinstema' fl-24 ta' Ottubru li ġej. Sa issa hemm dubji serji dwar kemm hija realistika jew eżaġerata l-akkuża ta' terrorizmu fil-konfront ta' dawn iż-żgħażagħ u dwar dan tkellem ukoll l-uffiċċju tal-UNHCR. L-avukati Cedric Mifsud, Neil Falzon u Gianluca Cappitta qed jidhru għall-immigranti li l-etajiet tagħhom ivarjaw bejn 15 u 19-il sena. In-Nazzjonijiet Uniti insistew mal-awtoritajiet Maltin biex jiżguraw u jirrispettaw id-drittijiet tagħhom bħala minuri.